Investiment ta' €9,000 mill-Awtorità tat-Turiżmu se jara aktar riċerka mid-Dipartiment tal-Istudji Klassiċi u l-Arkeoloġija fuq fdalijiet ta' bastiment Arkajku ta' 1700 sena ilu li jinsabu merqa il-barra mill-bajja tax-Xlendi f'Għawdex. Parti minn dan il-finanzjament raw ukoll il-ftuħ ta' pjattaforma diġitali online b'kollaborazzjoni ma' Google Arts and Culture biex diversi persuni minn madwar id-dinja ikollhom aċċess għal dan is-sit permezz ta' teknoloġija virtwali. Id-direttur ta' dan il-proġett, il-professur Timmy Gambin, spjega li x-xini instab font ta' 110 metri u huwa waħda mill-iżjed skoperti interessanti fl-aħħar snin. Fl-2007 skoprejna is-sit waqt survey sistematiku barra mill-bajja tax-Xlendi u kif għall-ewwel darba rajna x-xini indunajna li għandna sit importanti u tant huwa proġett importanti li f'daw l-aħħar snin qed ninvestu ħafna mhux biss flus imma ħafna riċerka biex nifhmu aħjar dan is-sit uniku. Il-fdalijiet huma riżors arkeoloġiku uniku u prezzjuż li jixħed dawl fuq l-istorja ekonomika tal-pajjiż u r-rabta kummerċjali f'nofs il-Mediterran fi żmien Arkajku. Il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli rrimarkat li dan il-proġett se jkun il-qafas li joffri prodott turistiku ġdid. Dan l-investiment ta' €9,000 fuq medda ta' 3 snin huwa il-pedament għal riċerka esklusiva unika li qed issir u aħna fiduċjużi fiha għaliex fl-aħħar mill-aħħar se tkun il-pedament li se jwassal għal prodott turistiku ġdid niċċa li aħna bħala pajjiż verament irridu naħdmu biex nattiraw lejn pajjiżna. Dawn ir-riżorsi qed jintużaw ukoll biex isir ġbit taħt il-baħar, appoġġ għall-għaddasa, restawr, studji u testijiet oħra. Dan fil-waqt li qed issir kampanja qawwija dwar l-għadds u l-istorja sabiex jippromovu din l-industrija bħala niċċa oħra ta' turiżmu lejn pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.